Ġiet inawgurata sistema ġdida ta' dawl għas-Santwarju Bażilika tal-Musta li tagħti d-dinjità mistħoqqa lil waħda mill-aktar kopli kbar fl-Ewropa u fid-dinja. Dan b'investiment ta' 850,000 euro li kien possibbli grazzi għal fondi mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali, l-NDSF. Waqt serata organizzata quddiem il-Bażilika stess, għall-ewwel darba nxtelet is-sistema tad-dawl li tfasslet apposta biex toħroġ aħjar l-elementi arkitettoniċi tar-rotunda. Id-disenjatur artistiku tal-proġett Frank Franju spjega li għal kuntrarju tas-sistema l-antika, id-dawl ġdid huwa aktar effiċjenti fil-konsum tal-elettriku u għalhekk jiġġenera inqas tniġġis. Id-dawl ġdid huwa kkontrollat b'sistema ċentralizzata b'mod li jista' jinbidel skont il-ħin u l-okkażjoni. Il-membru fil-bord tal-gvernaturi tal-NDSF James Gregg spjega kif il-Bord tal-Gvernaturi jamministra l-fondi fl-aqwa interess taċ-ċittadini bl-iskop ewlieni li l-fond jikkontribwixxi lejn proġetti ta' importanza nazzjonali. Is-Sindku tal-Musta Chris Gregg qal li monumenti ta' valur storiku, arkitettoniku u kulturali jeħtieġu investimenti bħal dawn biex jinżammu fi stat dinjetus biex jitgawdew minn bosta. L-Arċipret tal-Musta Dun Bastian Caruana esprima s-sodisfazzjon għal fatt li din il-ħolma ta' bosta saret realtà. Il-membru parlamentari Alex Muscat tem billi qal kif b'dan l-investiment ir-rotunda tal-Musta se titgawda ferm aktar f'kuntest li kuljum tiġbed lejha ammont kbir ta' turisti tant li f'sena waħda iżurwa qrib il-miljun turist.